Insel milkom jien ninsab lest tal-ikla tajba flimkien ma' Christine Haber. Kif inti, Christine? Jiena tajba, grazzi. U inti? Tidher tajjeb. Tajjeb ħafna. Kontent li qed nagħmel l-ikla tajba miegħek. Grazzi tal-istedina. Ovvjament nixtieq nawguralek ovvjament għal din l-iskeda kemm fil-proġetti tal-medja, kemm fis-sena skolastika, kemm bħalhom. Għandek ħafna affarijiet. Għandek ħafna affarijiet u fis-sena li ġejja għandek iktar. Fil-fatt, il-mistoqsija li saqsew ħafna fuq il-paġna ta' Facebook tagħna. Issa diħli inti ħalli tiżewweġ. Ekku. U ħafna saqsew id-data tat-tieġ ta' Christine Haber, issa ma nafx jekk daw indirettament iridu xi jkunu invitati. Id-data nista' ngħidha il-post u hekk mhux ngħidilkom biex inkellem sib ħafna nies wara l-bib u hemmx possibbli żejjed. Id-data meta? Il-15 ta' Lulju. Il-15 ta' Lulju tkun il-ġurnata speċjali lek. U kif qed tippreparali għal ġurnata tat-tieġ? Ħanejlek jien naħsibtlu ħafna minn qabel għax jiena tip ta' bniedma li wants li għandi proġett irid inlesti kemm jista' jkun malajr tipo qed nagħmel il-masters għandi deadline fl-aħħar ta' Ottubru diġà lest lesej. Ħalli kolli ċans li nirrevedi, eċetera. Imma l-preparamenti kollha f'idejk qed taqsamhom ma' Francesco, tajnek il-mama, kif qed taqsmuhom? Jiena nieħu d-deċiżjoni, mbagħad niddiskutija imma inkun qed nispera li xorta tgħaddi tiegħi. Imma qed nieħu ħafna opinjonijiet, ovvjament għax irrid li il-ġurnata ma tkunx tiegħi biss, ovvjament. Tulli kulħadd jieħu gost, tipo anke l-bridesmaids qed tagħmel isma' għandna dan il-budget, nixtieq dan il-kulur, għażlu l-libsa intom li tgħiduli nagħżlu. Biex ma jkunu komdu. Mhux hekk inhu kienu qed nilhom irriskomek kum ma jkunux kurzita. Il-libsa lesta tiegħek. Iva. Lesta. Eħe, u qed naħdem biex ma neħxinx xi nkellem ma tħorx fiha. Le. Tidher tajjeb ħafna. Thank you, thank you. U ovvjament awguralek issa dilek la tajba vera sempliċi. Se nippreżentalek il-menu tal-Aroma Restaurant. Familjari. U minn hemmhekk tittażel sitt platti. Ma' kull platt hemm mistoqsija qabbinata dwar Malta. Ħana raw kemm inti patriotta. Tlaqna? Patriotta iva, naf ħafna affarijiet le. U ejja, nipprovaw. L-ewwel platt sejkun ta' Christine, il-ħinta la issa. Grilled chicken, mela, il-mistoqsija abbinata ma' l-grilled chicken hija. Tajba di, mela, diksa hija kelba Maltija antika. X'taħseb li tfisser? Ħantek eżempju kif tista' tintuża dil-kelma. Il-bieraħ ġoni ħa diksa tajba. Issa diksa hija qawma, battikata jew mixja. X'taħseb li ħaġon il-bieraħ? Mixja ma tajt li kienet tajba xtajja, u laqstajt li toħodha. Għawma, tmur għawma, forsi battikata. Għafolja battikata ma tantx tajba, imma battikata. Għawma kbira. Ha battikata kbira u l-battikata rebħitek l-ewwel regal li huwa il-chicken breast. Thank you. Tajjeb, it-tieni platt se jkun għal-Kristin. Irrid nibqa' fuq il-healthy side. No, le, tista' llum tista' tagħmel naqalek. Taf x'inħobb. Il-fenek. Il-fenek, all right, mela. Il-mistoqsija binata ma' l-fenek. Il-Griegi antiki kienu jsejħu lil-Malta Melite. Xi tfisser? Għasel ħelu? Xi ħaġa żgħira ħafna? Jew ħuta partikolari li tinsab fil-Mediterran? Mela, xi tfisser Melite? Xi ħaġa żgħira ħafna? Għasel ħelu? Jew ħuta partikolari li tinsab fil-Mediterran? Naħseb il-ħuta. Għax persi f-forma ta' ħuta. Kieku jiena ħangun onest, kieku jiena dik konnajt vera. Imma le mhux hekk. Għax ħaġa żgħira. Tfisser għasel ħelu. L-mbiegħu ta' tajt nagħmel minn għall-fenek ħanibqa'. Minn għall-fenek ħatif. Ejja żed it-tielet platt ħalli naraw. Margherita. Margherita. Mela pizza Margherita u l-pizza Margherita, alright, hemm xi ħaġa interessanti abbinat magħha. L-ewwel darba li Malta klassifikat fit-tielet post fil-Eurovision, inti familjari tal-Eurovision. Ejwa. Il-mama meta nsemmu l-Eurovision jien niftakar ukoll fajlin. L-ewwel darba li Malta klassifikat fit-tielet post fil-Eurovision, meta kien u bliem kanzunetta. Mela l-ewwel darba li. Ngħidlek id-data? Le. Bliem kanzunetta u s-sena. Inti kont għadek żgħira. Propjament ma sebqax kont għadek twilit jew kont twilit dik is-sena naħseb. Mela, ikkalma. Beris Piteri. Brava. Iħat kantali fit-tieċ. Tara, mela. Kieku ma tajtux ma kienx tiġi. Mela, Beris Piteri. Il-kanzunetta jisima. Il-kanzunetta jisima. Tfajl, xkejk għamlu. Little Child, tajjeb. U s-sena? 96. Le, konta dek. Għajt li ma twiliċ. Ma twiliċ, jim fil 91 twiliċ. Mela, lek, l-lek sena. 92. Tajjeb, 92, tajta xatt il-Meris Piteri u għatt il-Little Child. Tajjeb. Nuhu nofsa l-Margherita. Il-Margherita, nuhu nofsa l-ħorjena. Kem fadalli x'nażel? Fadallek tliet platti oħrejja.
ċtetiħu? Tawra, ħares kell nkollom kollaqs, noħroġ mill-bib. It-tlet plat, li għandek di għal-ġimma sħiħa? Orrajt, li tajjeb, mela l-mami għad tħu għos, ma tiġuq t-sajjar li? Tara, u mela. Tissuġġeri li xaħġa inti? Jien kollox, jien fimnina. Insa, ma lajman. Jien nsertajt li. Ħanihdu naqra ġin. Ġin, eħe. Mela. Marinara. Marinara tajjeb. Xkun se tgħid li? Le, mbagħad wara mela ngħidek. Mela, marinara, mal-marinara x'in kellha għandek il-mistoqsija. Mela. Il-marinara, mela fl-imdina kemm taħseb li hemm residenti u għodu? 150, 292 jew 490. Mela. 150 joqogħdu l-imdina, 292 jew 490. 200 un komplement. 92, tajba, tara għala ġinħattu. Tajjeb, mela, tajta. Il-mistoqsija li jmiss. Sissa għandek tlet platti. Il-King Prawns. Tajjeb, orrejt. Il-King Prawns, mela, mal-King Prawns hemm mistoqsija bina mela, Dorado hija ħuta famuża li jħobbu jieklu l-Maltin. X'in sejħula bil-Malti? Għandi ċojs, u? Le. M'għandix ċojs. Imma huta. Joqdi għajtu għalija fit-soroq. Tawtal. Aha. Lampuki. Eżatt, tajba. Tara, tajta, minna, ċojs tajta. Mela, il-King Prawns irbaħtom ukoll. Issa. Mistoqsija oħra, ovvjament abbinata ma skont l-implazza ta' Zeldini għall-aħħar mistoqsija u l-aħħar platta lik. Sissa tajt erba. Minn ħamsa. Kont għad il-sugġeri l-ewen, s-sanit, s-sanit diħal inkun, nisbicċalja. Le, bif taljata, dik tajba, bif taljata. Mela, bif taljata u divvera faq il-lallu kemmi faċli. Mela, xi sejħu n-nis residenti il-Belt Valletta? Xi sejħu l-om n-nis residenti? Beltin. Beltin. Vera faċli. Għaxinti, ma mam il-Belt. Għavolja, mux vera mil-Belt, tildet bil-kirkara tajt li mil-Belt, ma anyway. Għalli, xifni għam, mela, li għalli tildet il-Belt tajni. Mela, min sitt mistoqsijiet irrispondejt ħamsa mill għandek ħames platti. Thank you. Tajjeb, jiġifieri mor tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Ma morx ħażin daqs kemm ħsub l-ħamu. Le, le, mor tajjeb ħafna. Jiena nixtieq l-ewwel nett nirringrazzjak talli aċċettajt li sedina l-ikla tajba. Ħadgos ħafna nagħmilha. Kien ħafna kummenti fuq Facebook meta għadna li ħajkun hemm Kristin Haber. Thank you. Għandek ħafna ammiraturi. Ovvjament nixtieq nawguralek għal din is-sena huwa s-sena dieħla ħad tkun sena importanti ħafna lik. Għalik għal Francesco, għat-tifla tagħkom Nina, ovvjament għall-mama papa għal-familja kolla. Fint? Pero nemmen imux biss id-data ta' t-tiċu da' kienan u ek, xipu għal-laqo li għam l-mħabba bejnietna bej kullħat, ġifiri illum, u meta nizzewġu mux ħajkun hemm differenza. Ibqa' kif inti, sempliċi, ovvjament, naħseb tispika biss sempliċita, u dik għal isbaħħal. Thank you, mux kullħat taħt l-istessa ma' hija ġazma. Jiena ħalli nibqa' miegħek hawnhekk nsir nafek daqsxejn aħjar, ħanħallu sibtek f'dejra, jinħammur għal ftit ħin ta' reklami u iktar tard nistedinkom tibqgħu magħna għal VIP House. Smort ġodar partikolari ħafna biex nitkixxef daqsxejn kif u fejn joqgħod Robert Jackson u x'għandu ta' Michael Jackson u hemmhekk għax għandu ħafna ħafna affarijiet.